Il-Gvern mhux se jkun qed jagħti lura l-flus misruqa minn but iċ-ċittadini Maltin u Għawċin bil-kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-ewwel 8 snin ta' tmexxija ta' Gvern tal-Labor. Rikkonfermah il-Prim Ministru Robert Abela 3 filgħaxija meta kien mistoqsi minn Net News għalfejn ma jridx iħallas lura l-flus dovuti lill-familji flejjes misruqa minħalq l-anzjani u l-ulied. Minflok Robert Abela għamel U-turn ieħor fejn saħaq illi ma jistax jifhem għalfejn qed jingħad l-insterqu l-flus mill-kontijiet. Skomdu għall-aħħar jisħaq ċaru tont il-verità li l-flus lura iċ-ċittadini mhux se jarawhom. Prim Ministru, għalfejn ma tridux tħallsu lura il-flus li nsterqu mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma l-poplu, 17,000 euro fix-xahar il-Gvern ma ddejjaqx joħroġhom għalfejn tiddejqu tagħtu dak li huwa dovut lill-poplu. Li titlaq b'asserzjoni li dal-Gvern seraq fil-kontijiet tad-dawl lin-nies hija xi ħaġa li verament ma nifhimx. Dan ifisser illi f'diskorsu Robert Abela reġa' darb'oħra jinjora l-polz tan-nies illi f'Mejju kienu nġabru quddiem id-Dar Ċentrali jisħqu illi kienu qed jinsterqu mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Għal-paturi konta 1,000 euro, 1123. Daqqa għoli, daqqa barġ, daqqa u dem xi ħaġa. Waħed ħafna fil-kontijiet għandi wieħed biss ta' 777. Allura fejn qabel kien jiġini 64, 70, naqra fuq 70, irrekorrejt għalaw. Fil-waqt li ma kellu ebda problema jieħu 17,000 euro fix-xahar minn flus il-poplu Abela tisiba ferm diffiċli jħallas dak li huwa dovut liċ-ċittadin mill-flus illi nsterqu qabel Jannar tal-2022. Dan f'ammissjoni tiegħu stess illi l-flus misruqa se jingħataw biss fuq il-kontijiet illi nħarġu wara l-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Se nemendawha meta tidħol fis-seħħ is-sistema riveduta se tmur lura għall-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Nifisser ukoll li f'nifs wieħed il-Prim Ministru għamel U-turn oħra kif ammetta li l-kontijiet kienu qed jinħadmu ħażin għad-detriment tal-poplu. Anomalija li suppost kellha tiġi rranġata 3 snin ilu kif kien ammetta wkoll l-eks Prim Ministru u eks mexxejjer tal-Labor Joseph Muscat. Jista' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-Arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Madankollu jidher illi issa minħalla żejjed fil-kontijiet fl-ewwel 8 snin tal-Labor se jkun qed jibqa' b'xiber imnieħer għalkemm skont Abela il-poplu taħt Gvern Laburista ġemma l-miljuni. Fatt ieħor illi juri kemm il-Prim Ministru m'għandux idea tar-realtà tal-ħajja li qed jgħixu l-familji Maltin u Għawċin. Aħna tajna f'savings lin-nies tul dal-aħħar snin miljuni ta' euro f'savings dak li tajna l-Gvern. 17,000 euro fix-xahar il-Gvern ma ddejjaqx joħroġhom. Francesco Catania, Net News.